Al kontrarju ta' dak li qed jiddikjara l-Avukat Ġenerali Peter Grech, diversi esperti legali li jippreferu ma jiżvelawx l-identità tagħhom jemmnu li liġi tat il-poter biex issir korrezzjoni fl-att tal-akkuża mingħajr ma jinħolqu problemi fil-każ. Fil-każ ta' Patrick Godwin Sherry, kull mar qed jinbidel u fejn sar l-istupru, jiġifieri f'dar San Giuseppe, Santa Venera u mhux il-Marfa kif kien indikat bi żball fl-att tal-akkuża. Bidla li ma kienitx se taffettwa l-pjena tar-reat jew is-sustanza tal-każ. Fil-kodiċi tal-Organizzazzjoni u Proċedura Ċivili, il-liġi ta' tisseta lill-qorti li tagħmel tibdil fl-att tal-akkuża sakemm ma tinbidilx is-sustanza tal-akkuża. F'dan il-każ l-akkuża ta' stupru kienet u ser tibqa' l-istess. Kapitlu 9 tal-Kodiċi Kriminali fil-liġijiet Maltin jagħti l-istess seta' lill-qorti minn artikli 597 sa 599. F'artiklu 599 il-liġi issemmi speċifikament li l-post fejn sar ir-reat jista' jinbidel. L-Avukat Ġenerali fl-unika dikjarazzjoni lil mezzi tax-xandir dwar il-każ qal li kien ikun perikolus ħafna li tinbidel l-att tal-akkuża billi jinbidel il-post fejn sar ir-reat. Skont Peter Grech, kieku saret din il-bidla, l-akkużat kien ikollu dritt illi jitlob li x-xhieda jerġgħu jinstemaw kollha mill-ġdid. Il-proċess kien jitwal u bekk jiskadi żmien li l-liġi tagħti sakemm persuna tista' titressaq il-qorti bil-periklu li Godwin Sherry ma kien jinstab ħati tal-ebda akkuża. Iżda esponenti fil-kamp legali qalu lil One News li żmien li tat il-liġi biex akkużat jinstab ħati jiġi sospiż mindu persuna tkun infurmata bl-att tal-akkuża sakemm tinqata' sentenza finali tal-qorti. Sa issa l-Ministru Carmen Mifsud Bonnici li għandu responsabilità politika tal-qasam tal-ġustizzja għadu ma tkellimx fuq dan il-każ.